Illejla t-tim Nazzjonali Malti tal-futbol jista' jikteb l-istorja hekk kif għadu fiċ-ċans li jirbaħ il-grupp tal-kompetizzjoni tal-UEFA Nations League. Dan jekk iġib riżultat pożittiv kontra t-tim tal-Gżejjer faraw anke jekk brebħa minima ta' wieħed b'xejn. Tizzjat qabel din il-logħba tant mistennija Agius iltaqa' mal-eks plejers tat-tim Nazzjonali Malti Carmel Busuttil, Saviour Darmanin u Gilbert Agius. L-eks goalkeeper tat-tim nazzjonali Saviour Darmanin stqar kif dan huwa żmien pożittiv ħafna għat-tim nazzjonali. Stqar li jiġri Illejla ir-riżultati miksuba fl-aħħar logħbiet żgur jawguraw tajjeb għall-futur tat-tim Nazzjonali Malti. Bħalissa fin-nazzjonali huwa mument sabiħ, huwa mument pożittiv u hemm il-konsistenza. Allura kull Malti llum il-ġurnata tħossu kburi wkoll illi qed naraw il-pajjiżna t-tim nazzjonali li qed jilgħab daqshekk tajb u jġib riżultati tajbin. Aħna nawguraw illi Illejla wkoll ikollu logħba pożittiva madda ma wasalna mkien posaqajna mal-art anke jekk ma tiġix naħseb qegħdin fi triq tajba. Il-plejer Gilbert Agius stqar kif dan huwa grupp tajjeb ta' plejers li jidhru maqudin bħala tim. Innota kif il-wasla tal-coach Davis Manja ukoll ġabet bidla pożittiva fit-tim nazzjonali u flimkien mat-tim tekniku irnexxielu joħroġ l-abiltajiet tal-plejers Maltin. Stqar li llum l-atmosfera fid-dressing room qabel il-logħba żgur li ser tkun waħda pożittiva. L-atmosfera bħalissa żgur qiegħda waħda vibranti, tim nazzjonali dejjem mument tajjeb ħafna, nistgħu anke ngħidu storiku jekk jirnexxielna nerbħu l-partita tal-lejla u nikkwalifikaw mertu lil dal-grupp ta' plejers u technical staff. U stqar kif li tkun plejer tat-tim Nazzjonali Malti mhux biss huwa unur kbir iżda ġib magħha emozzjoni kbira. Dan speċjalment waqt id-daqq tal-innu Malti qabel il-logħba. Emozzjoni kbira, l-ewwel emozzjoni tkun l-innu Malti. Tkun taf li qed tirrappreżenta pajjiż, responsabilità ta' pajjiż u ovvjament tkun iffortunat li inti wieħed minn dawk il-ftit li f'dik il-partita qed tirrappreżenta l-Malta. Il-leġenda tat-tim nazzjonali Carmel Busuttil, magħruf bħala l-Bużu, stqar li fi żmien fejn il-ground żgur mhux ser ikun mimli kif kien ikun flop importanti, il-plejers żgur li xorta waħda qed iħossu lin-nazzjon kollu kemm hu jinsab warajhom. Illum il-medja soċjali naħseb il-plejers jarawha, jaf li l-poplu Malti qegħdin kollha warajhom. Naħseb is-Southend Core qed jagħmlu minn kollox ukoll biex ikomplu jinkoraġġuhom għal din il-logħba ferm importanti. Il-Bużu qal kif kollox jidher lesta Illejla pożittiva għat-tim Nazzjonali Malti. Dan jekk il-plejers Maltin jarfu jemmnu fihom infushom u Illejla jqumu għall-okkażjoni sabiex jiktbu l-istorja. Ma naħseb leġitament huwa għoli, naħseb konfidenza għandhom għax qed jilagħbu tajjeb. L-importanti huwa li jemmnu fihom infushom. Din hija xi ħaġa li nistgħu nagħmluha mhux impossibbli. U naħseb bil-logħba li qed jilagħbu b'ftit lak, naħseb jirnexxina nagħmlu l-istorja ġdida.